Il-Fakultà tal-Inġinerija fl-Università ta' Malta organizzat żewġ Open Days għal pubbliku fejn l-istudenti tal-inġinerija li jinsabu fl-aħħar stadji tagħhom ingħataw pjattaforma biex juru l-proġetti u xogħol tagħhom lil pubbliku. L-eżibizzjoni inkludiet għażla wiesa ta' proġetti relatati mal-qasam tal-inġinerija kif spjega l-lettur Dr. Jean Paul Mollicano. Bħal pereżempju xogħol fil-qasam tal-AI insemmu aħna fil-qasam tar-robotika, modi differenti kif aħna nieħdu ssieb l-ambjent, pereżempju, nieħdu ssieb is-servizzi, ngħidu aħna dawl, ilma, skart. Dawn huma kollha affarijiet importanti ħafna kemm għal pajjiżna anke barra. Nagħmlu ħafna xogħol biex lill-pubbliku u l-istudenti anke żgħar infhmhom x'jiġifieri l-inġinerija u l-punt tagħna hu li l-inġinerija hija tiftaħ ħafna opportunitajiet ta' karriera. Hemm ħafna minn xi tagħżel, hemm ħafna affarijiet differenti x'tagħmel u hemm ħafna bżonn ta' inġinerija bħalissa kemm Malta u anke barra. L-Open Day ħabtet mal-Jum Internazzjonali tan-Nisa fl-Inġinerija li jiġi ċelebrat fit-23 ta' Ġunju. Għalhekk il-fakultà organizzat sessjoni mirata għal tfajliet li jixtiequ jimirħu f'dan is-settur. TVM News tkellem ma' Victoria Rotin, studenta tal-aħħar sena li ħolqot sistema innovattiva għal tisqija. Din hija sistema idroponika awtomatika, f'kull ċannel hemm l-ilma għaddej u dan l-ilma fih in-nutrijenti. Issa l-pjanti għandhom bżonn il-pH u l-electrical conductivity li tiġi kontrollata. Niddisinjajta biex ikun jista' juża anke xi ħadd li m'għandux daqshekk esperjenza li jista' jkabbar il-pjanti. Mhijiex iddisinjata għad-djar għax hija sistema daqsxejn kbira hija aktar adattata għall-laboratorju bħala testing setup. Fis-60 anniversarju minn meta l-Università ta' Malta bdiet toffri programm edukattiv fl-inġinerija, il-fakultà nediet laboratorja riċerka u l-innovazzjoni li mistennija jintużaw minn aktar minn 53 student f'livelli ta' undergraduate, postgraduate u dottorat.